Heritage Malta nediet programm edukattiv ġdid li ser jibbenefikaw minnu aktar minn 9,000 student b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Impjiegi. Il-programm edukattiv ser ikopri 25 attività tematika differenti u huwa mmirat għall-istudenti kollha mill-kindergarten sakemm jispiċċaw l-edukazzjoni formali tagħhom. Sara ċenqawwi li dan il-programm mhux ser jifoka fuq l-istorja biss, iżda ser jitratta suġġetti oħra. Fil-fatt, l-attivitajiet jinkludu matematika fil-katakombi Rumani, il-lingwa Maltija tul iż-żminijiet, kif ukoll dawra bħala taħriġ mal-Forti Sant'Angelo. Id-Direttur Eżekuttiv ta' Heritage Malta Mario Kutajjar saħaq li l-mużewijiet huma inklusivi u aċċessibbli għal kulħadd u mhux sempliċement siti storiċi. Fil-fatt, studenti li jżuru mużewijiet u siti storiċi ser jingħataw kodba interattivi għal matul iż-żjara tagħhom. Ġie żvelat ukoll li l-programm edukattiv tas-sajf ser jerġa' jirritorna tul is-sena d-dieħla. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni Frank Fabri stqarr li l-ħolqien ta' programm edukattiv ieħor matul is-sena skolastika sussegwenti għal dak li ttella matul is-sajf kienet waħda naturali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.